Il-ftehim bejn l-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Kannabis, l-ARUK u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA, serjin madwar 160 tifel u tifla minn familji b'diffikultajiet soċjali u finanzjari biex jattendu nurseries tal-futbol f'diversi lokalitajiet. Permezz ta' dan il-programm kull tifel u tifla jista' jirċievi sa 250 euro f'għajnuna finanzjarja. L-ARUK ser tkopri 75% tal-ispiża fil-waqt li l-MFA il-kumplament. L-applikazzjonijiet ser ikunu evalwati minn kumitat apposta. Fl-iffirmar tal-ftehim illi sar f'nursery tal-futbol f'Taslima intqal li l-inizjattiva għandha lan li tgħin aktar tfal jidħlu fl-isport organizzat. Qed nassiguraw li jiġu eliminati l-ostakli kollha li jistgħu iċaħdu kull tifel u tifla minn Malta u Għawdex milli jaċċessaw sport organizzat u allura qed neliminaw kwalunkwe ostaklu li jista' jkollhom kemm fuq livell soċjali u anke fuq livell finanzjarju. Inizjattiva importanti ħafna għaliex permezz tagħha qegħdin ngħinu sabiex jinżlu iktar barrieri. Ir-realtà hija li meta s-soċjal u l-isportiv jinnaqdu flimkien ikunu qegħdin jagħtu prospettiva aħjar, qegħdin jagħtu l-opportunità lit-tfal li jitħarġu, li jitlu f'ambjent ta' tim u għalhekk hija inizjattiva tajba. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi, Rebecca Buttigieg, qalet li dan il-ftehim isaħħaħ il-missjoni tal-ARUK favur attivitajiet sportivi u soċjali bħala l-aqwa alternattivi li jgħinu liż-żgħażagħ ma jmissux ma' bosta vizzi fosthom id-droga. Bħala parti mill-programm se jitqassam ukoll materjal edukattiv dwar il-perikli tad-droga fost it-tfal li attendu n-nurseries.